Insellmilkom. Illum it-2 ta' Diċembru il-Knisja tfakkar lil San Ambroġ, Isqof u Duttur tal-Knisja. Illum, bl-interċessjoni ta' San Ambroġ, Isqof li jgħix is-sempliċità u kkonverta ħafna nies għall-Kristjaneżmu, nitolbu lil Mulej sabiex insiru nixbħu lil San Ambroġ li dejjem tkellem bil-ħlewwa ma' dawk li ma qablux miegħu. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U tejjew narfu ħtijitna biex nitejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadniet ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għemil. Ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla inta għamilt lil San Ambroġ mgħallem tal-fidi kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibad fil-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qawwa u bil-għerf. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajfirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajifraħ ix-xari u jwarrad. Ħajwarrad bħar-ranġis. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tanni. Sebħ il-Libanu jingħata lilha, il-ġmil tal-Karmel u ta' Sarun. Qatt jaraw is-sebħ tal-Mulej, il-ġmiel ta' Alla tagħna. Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu l-irkubtejn imrieda. Ejdu lil dawk b'qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila, la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu widnejn it-torox. Imbagħad it-zopp jaqbes bħala żiela u l-sin l-imbikma jimħal bil-ferħ. Iva igelgel l-ilma fid-deżert u l-widien fix-xari. L-art maħruqa tinbidel fadira u l-art niexfa fejjun ta' ilma ġieri. Fejn qabel kienu jimteddu x-xakalli, issa hemm il-ħmiemel tal-qasab u l-ġummar. Hemm ikun hemm triq, isejħula t-triq Quddiesa. Ħadd imniġġes ma jgħaddi minnha u l-boloħ ma jiġġerrewx fiha. Ma jkunx hemm liljun u ebda bima feroċi ma titla minnha. Minna jgħaddu l-mifdijin. Jerġgħu lura l-mifdijin tal-Mulej u jidħlu f'Sion jgħajtu bil-ferħ. B'ferħ ta' dejjem fuq rashom, il-ferħ u lena jiksbu u jgħibu swit il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-Mulej. Alla ġej biex isalvana. Alla ġej biex isalvana. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-Mulej islimi xandar. Ripita sew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Alla ġej biex isalvana. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu.
il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Alla ġej biex isalvana. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u art ngħatat il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u sliem fuq il-passi tiegħu. Alla ġej biex isalvana. Ara ġej il-mulej biex ifarrak il-madmat li qiegħed iżommna fil-jasar. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Jinfos l-oħrajn Ġesu kien qiegħed jgħallem. Kien hemm bil-qiegħda madwaru xi Fariżej u orrif tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilija u l-Ludija u minn Ġerusalemm. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. U ġew xi irġieli ġorru wieħed mifluġ fuq mitraħ. Huma bdew ifittxu li jdaħluh ġewwa u jqedwulu qudiemu. Iżda minħabba l-folla ma sabux minn fejn setgħu jidħlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ b'kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta ura l-fidi tagħhom qallu: Ħabib, dnubitek maħfura. Il-kittiba u l-Fariżej qabdu jaħsbu jgħidu bejnhom u bejn ruhom: dan minnu biex jitkellem hekk, din dawa, għax min jista' jaħfirhom id-dnubiet li falla waħdu? Imma Ġesu għaraf ħsibijithom u qalilhom: għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef tgħid dnubietek maħfura jew tgħid qum u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal il-mifluġ: qum qiegħed ngħidlek, aqbad frixek u mmur lejn darek. U dak minnu fih qam qudiemhom, qabad il-frix li fuqu kien mixħud u telaq lejn id-dar ifaħħar lill-Alla. U l-kol baqgħu mistaġba u bdew ifaħħru lill-Alla u mtlew bil-biża' u bdew jgħidu: rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Qegħdin ngħixu dan iż-żmien tal-Avvent bħala żmien ta' stennija ta' dak Alla li għandu jerġa' jiġi fil-glorja. U waqt li nistennew din il-miġja tal-mulej fil-glorja, l-Avvent jistedinna biex niftħu għajnejna fuq il-miġja tal-mulej illum fl-istorja ta' kull wieħed u waħda minna. Allura tajjeb li nistaqsu minnu ġej u għaliex huwa ġej. Ir-risposta ta' dawn iż-żewġ mistoqsijiet insibuha fl-ewwel qari tal-lum meħud mill-ktieb tal-profeta Iżajija, dan il-profeta li jseħibna fil-mixja tagħna matul l-Avvent. Iżajija jgħidilna: u stess ġej biex isalvakom. Imma mbagħad x'ħajamel dak li ġej? Ħajiftaħ għajnejn l-omja, jinfetħu widnejn it-torox, il-sin li mbikma jinħal bil-ferħ, l-art maħruqa tinbidel fadira u l-art nixfa fajn ta' il-maġiri. Dan hu dak li ġej biex ifejjaq, ġej biex jagħti ħajja ġdida, ġej biex jagħti l-ħajja fejn bħalissa hemm il-mewt. Ġej biex ifejjaq, ġej
bil-qawwa li jfejjaq. Hekk jiddeskrivilna San Luqa lil Ġesu fil-Vanġelu tiegħu. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex tfejjaq. U x'se jfejjaq dak li aħna l-kol qegħdin nistennew? Se jfejjaq id-djufija tagħna. Se jfejjaq dik id-djufija li kull bniedem jgħix u kull bniedem għandu. Għaliex l-imħabba ta' Alla għandha l-qawwa li tiġi tiltaqa' mad-djufija tagħna l-bnedmin. U din id-djufija bħal dak ir-raġel paralitiku tal-Vanġelu ħafna drabi ma tħallinix inqumu fuq saqajna biex nimxu l-qudiem. Dan hu dak li ġej. Dak li ġej biex ifejjaq id-djufija tagħna, biex imħabbtu tiġbor fiha d-djufija tagħna u allura tagħti lill-ħajja tagħna ħajja ġdida. U għalhekk iridu niftħu għajnejna għall-illum tal-miġġa tal-mulej fl-istorja tagħna. Illum iva l-mulej irid jiġi biex jitfejjaq id-djufija, biex ifejjaq il-fraġilità, biex ifejjaq lill-bniedem illi ħafna drabi jgħaddi minn mumenti fejn jaraf lilu nnifsu il mhuwiex bniedem sħiħ. Għaliex Alla biss jagħti lill-bniedem li jkun bniedem sħiħ. Interessanti li l-paralitiku ma jmurx waħdu quddiem Ġesu. Djufija tiegħu ma tħallihx li jmur waħdu quddiem Ġesu ma jistax jimxi. Hija l-komunità li tieħdu quddiem Ġesu. Għaliex il-komunità interessat ruħha. U jalla li dan l-avvent mhu speċjali aħna l-kol ninteressaw ruħna f'xulxin. Il-kol niftħu għajnejna biex nagħmlu spazju ħalli bina l-mulej jiġi preżenti illum fil-ħajja ta' xi ħadd mill-komunità tagħna. Alla jinqeda kull wieħed u kull waħda minna biex juri lilu nnifsu ħaj fil-ħajjiet tal-persuni ta' madwarna. Alla jinqeda bina bnedmin biex juri l-preżenza tiegħu. U allura ejjew inkunu aħna dawk li permezz tagħna illum Ġesu jasal għand ħaddieħor. Illum permezz tagħna jalla Ġesu jkun dak Alla li jfarraġ, forsi b'xi kelma ta' faraġ il jiena ngħid il min għandu bżonna. Jalla illum Alla juri lilu nnifsu lil dak il-bniedem li bħalissa qiegħed iħossu waħdu għaliex inkun jiena illi ċempiltlu, inkun jiena li tajt kassu, nkun jiena li jgħidlu kelma biex ma jħossux waħdu. Jalla llum Alla jinqeda bina biex jagħmel kuraġġ lil xi ħadd. Jalla llum il-mulej jinqeda bina biex jisma' l-karba ta' min huwa għaddej minn xi uġigħ. Jalla llum il-mulej juri lilu nnifsu preżenti fil-ħajja ta' ħaddieħor permezz tagħna. Alla tagħna ġej biex jagħti s-saħħa lilna li aħna morda fir-ruħ u l-ġisem mimlijin fidi fil-qawwa tiegħu nofrulu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuh u ngħidulu kun magħna mulej. Għall-insara ħutna li qataw qalbhom il-maħfra u l-fejqan li Kristu ibnek biss jista' jagħtihom nitolbu kun magħna mulej. Għal persuni kollha ta' rieda tajba li jaħdmu favur ħuthom li huma vittmi tal-gwerra f'artijiet fejn hemm refuġjati nitolbu. Kun magħna mulej. Għal dawk li jaħdmu fil-professjoni medika biex jemmnu li bil-ħidma tagħhom qegħdin jikkollaboraw ma' Kristu li jġib biex ifejjaq lil bniedem sħiħ fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Kun magħna mulej. Għalina biex ma niddubitaw qatt li Kristu jista' jfejjaq lil kull bniedem u ma nagħmlux bħal Fariżej billi nikkundannaw lil xi ħadd minn ħutna bħala midneb li ma jistax isalva. Nitolbu. Kun magħna mulej. Mulej Alla tagħna
aħna nafu li Kristu ibnek jista' jsalva lil daw kollha li jħobbuk. Xerret il-ħnina tiegħek fuqna li qegħdin nistennew il-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju qaddis l-Ispirtu Santu jimlina b'dak id-dawl tal-fidi li dejjem dawwa lil San Ambroġ biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ambroġ, inti ddawwala, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifkir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr, tali dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet.
Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa u Malla Marija, mal-arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha, ma' San Ambroġ li jgħixu fi ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna, għatina li nimxu fuq it-talim ta' San Ambroġ biex inħaffu bil-qawwa fit-triq tiegħek u nitħejjew għall-lena tal-mejda tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Alla tana isma' tal-btana eħles inna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Obżnata kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib biżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġena l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tal-ferħ. Ta' Sittna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna tnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nonfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. L-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jikda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu isma'. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazzom Malla, Itlob għalina. qazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. om ta' Kristu, Itlob għalina. om il-Knisja, Itlob għalina. om tal-ħnina, Itlob għalina. om tal-grazzja talla, Itlob għalina. om it-tama, Itlob għalina. om li siet safja, Itlob għalina. om li siet nadifa, Itlob għalina. om muxebba, Itlob għalina. om bla teba, Itlob għalina. om li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. om tal-aġeb, Itlob għalina. om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta Malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina tlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu.
Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Tanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Ambroċ, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza Immakulata Kunċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anċi u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' tal-pallum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn il-persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn.
Jekk tixtieq tajn il-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21241281 għal aktar dettalji. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada fid-9:30 mill-Kappella tal-Kunċizzjoni f'San Ġiljan. Grazzi u nsellmilkom.